Wara li aktar kmini din il-ġimgħa l-Board ħabbar li jekk ikun kap se jaħtar minnu fih kumitat biex jieħu ħsieb il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista b'politiċi li ħadu ħsieb il-finanzi tal-pajjiż, One News staqsi speċifikament jekk kellux moħħu lill-eks Ministru ta' żmien Gonzi PN Tonio Fenek. Board ikkonferma li dan kien il-każ. Inti għat li jekk titla kap tal-Partit Nazzjonalista taħtar jisu kumitat dwar il-finanzi tal-partit. Binjesti kienu diġà fil-finanzi ta' pajjiżna. Il-Tonio Fenek taf dan il-kumitat kieku. Taf li nafda dawn huma nies li kienu kompetenti, għadhom kompetenti. One News informat li d-dejn tal-Partit Nazzjonalista jlaħħaq l-40 miljun euro u Fenek diġà bedejat il-pariri lill-Alex Board fuq il-finanzi. Waqt li Board ċeti wieħed li jġib lura lil Tonio Fenek biex isolvi dan id-dejn enormi, l-eks Ministru tal-Finanzi taħt Lorenz Gonzi jibqa' mfakkar bħala dak li fost l-oħrajn impona l-arkontijiet tad-dawl u l-ilma bil-qalb fuq il-poplu u n-negozju kollha f'pajjiżna. Kien ukoll il-Ministru li tal-5 botoz lill-familji bħala xi forma ta' soljif, waqt li kien lest li jbeħlena Malta għal euro wieħed u suġġerixxa lill-familji biex jaħslu l-ħwejjeġ tagħhom matul il-lejl. Minn barrek taħt it-tmexxija finanzjarja ta' Fenek mhux biss qatt ma ntlaħqu l-miri stabbiliti fil-budgets ta' Gonzi PN, iżda d-dejn nazzjonali laħaq livell rekord u l-qatt sploda. U jibqa' mfakkar ukoll għall-politika konservattiva tiegħu bħal meta qal li kelmtu l-Madonna fil-kampanja dħul tad-divorzju f'pajjiżna.